Dejk. Jina għadni għawnek ma Mr. Cool jew nkella ma The Old Strongest The Strong Old Man. The Strong Old Man ta' Malta għedin ġewwa Rabat u issa għedin fil-gym personali tiegħek Paul. U xek hawnhekk fejn titrejnja. Fejn nitrejnja hawnhekk. Issa hawnhekk fejn ħattini daqsxejn x'nagħmel lejli wkoll. Problema. Ħanaraw x'inhu ġej, ħanaraw minn ser il-problema mhux ħanabsek ħafna dejt li għala għax billi ġajt. Jiena deadlift kont nagħmel 300 kilos, illum waqt nagħmel 100 għax nistoggox ħabba dari. 100 mhux xorta ħafna. Dik il-100 kont nagħmel bis-sini jien għand Bertu. Jiena għalija ħafna 100 xorta. Isma' ejja nipprovawha jew. Jew ħaġa ngħidlek li dak u l-kull Malti li jew. Sewwa. Jien għandi 75 għadni għaddej għax nieħu 2 liters ilma nieħu 15 il-luġġet sustanzi u nitrenja. U dejjem ngħidilhom il-Maltin, it-training huwa mediċina tal-ġisem. Veru minn dak. Bekk għadni għaddej jiena. Mhux hekk. U t-tifel tiegħi dejjem jgħadli inti tabib tiegħek innifsek. Inti fejn tagħmel tbagħti jieqaf, fejn ma tibagħti kompli. Importanti, ma mbagħad jekk ikollna bżonn xi parir importanti li mmorru għand in-nies li jifhmu wkoll. Jien dejjem ħadd il-parir tagħmlu huwa minni. Tajjeb. Eżatt. Mela Pawl, ejja ħanaraw terfa' il-deadlift. Libes diġà għandu ċunturina hawnhekk madwaru, jiena ħankun qed nagħmilha warah, ħanaraw x'inhu ġej. Sejjaħ għal faħħa darba mhux iżjed ħabba darba. Mela, l-importanti ma tweġġalix hija. X'intajtli? Tlaqna ħanarawk. Mamma mia. Ekku, rajt, istandum kem trid. Yes, King inte. Ejja bil-motor ma tweġġax. Tajja, isma Pawl, zombi daqsxejn il-mikrofonu jekk jogħġbok. Għax jiena ġejt preparat. Oh my God. Eżmin, Joseph, fejn niftit jekk jogħġbok. Grazzi. Għax għandna n-nisa bil-helpers. Il-helper. Ejja, ħanaraw. Ejja, hawnhekk ara Pawl. Tajja. Tajja. Ejja. Għana prova tal-axħar. Soma, dawwa laftitek biex ma jħellekx il-ganċ. Ejja. Għalmen ċaqlaqta, ejja. Ma mux faċli. Issa ċaqlaqa ġiġ polsini. Ejja ħana għamillu challenge. Ħajkollu jiġi għandi darbten fil-ġimma u 15 ħan nifilmja u jgħal-faxħari. Isma jina diġambur il-ġim ta' xkollu ma nirfax daqsek. ħafna. Dini trenja ħafna. Mux hekk. U jek tħaresna għalaw, tinduna għandi ħafna weights salbin, għandi ħafna weights li huma flywheels tal-karozzija. Bekkum bdejt għal-bidu. Dan kolla flywheels, dan kolla flywheels tal-karozzi. Sewa. Dawn għamiltom jien ta' ċomp, un bad dawn ta' dumbbells għamiltom jien ukoll ta' ċomp. Kollox homemade. Homemade, Kollox homemade. Għandi minnhom li huma xrajthom, ifhimni. Mhux hekk. Isma' Paul, l-ewwel bdejna nitkellmu daqsxejn fuq l-isport estrem li tagħmel inti fejn tixbet il-karozzi, eċetera, hawnhekk għandi daqsxejn ritratti tiegħek jiena. Nibdew narawhom bil-mod il-mod tajjeb. Ara pereżempju għajli daqsxejn hawnhekk. Da qed tixbet trak bisnieni. L-aħwa. Taqali. Trak bisnienek, un-bat hawnhekk għandna. Qed niġbed karozza budnejja. Nżomm lockdown jiena. Fil-fatt għadhom hemm budnejja. Il-biżarija għandek inkun ir-riħ iżomm ir-riħ. Ħanaruhom iżjed ta' hawnhekk għandna dar ritratt. Qed niġbeb xari jew. Qed niġbeb xari. Hekk żommu ftit hemmhekk ħalli jaraw it-telespettaturi. U mbagħad Ġifieri b'xari b'dan. bit-toppu. U hemmhekk għadu esu għad-toppu. Dan qed waħħal musmaġan jama u naqlaw bisnieni. Dejjem f'10 seconds naqlaw kont. Illum il-ġurnata l-kontra. Billi taqlaw bisnieni qed insabu naqlaw bidi. Sewa. Dawwar naqab biex nirżal saħħa. Xorta diffiċli. Dan qed nagħmlu xi ħadd ibbajnejja. Dejjem nuċċali tal-ħadid u tagħmel l-dikaw. Illum il-ġurnata qed nimbotta bajnejja. Bdilta. U hawnhekk x'għandna hemmhekk. Qed niġbed 4 karozzi bisnieni. Taqali. Il-laħwa. U snien palmadna l-ewwel għadhom hemmhekk, għadhom f'posthom. Isma' Paul. Issa bisnieni ma għaddix jiena. Dawwar tattit u qiegħed jiġbed Tony. L-sieħ Tony. Eżatt. Allura qed jiġbed bisnieni u jiena mhux qed nagħmel lejla. U qed nurek x'għandu jagħmel u ma jagħmilx. Ekku. Jiena kont nagħmel il-basijat kuljum nomot it-tappijiet tal-dawn tal-ilma.
Veru. Bas jgħat mux strejt ta' daqqa kwarta daqqa nofsija di jem nomod. Għax aktar ma tomod ħat saħħaħaw u ġibetaw. Ekku. Ta' għamil jek jħuġu la kaw barra. Allura dejjem Allura tagħmel tomod, iktar dejjem ċerrej. saħħa. Ħallin s-saħħa hawnhekk il-leqon u s-saħħa n-nervaturi. Eżatt. Isma' Paul għajdi daqsxejn kif iltqajt mal-mara allura. Għax inti kont żgħir mhux hekk meta ltqajtu. Fakkarniex. Il-mara tiegħi jiena l-mara tiegħi jien kont noqgħod fisqaq liħor. Forsi noħorġu barra u nruħ tajjeb. Illum il-ġurnata qed noqgħod fisqaq d-darba fejn kienet toqgħod il-mara. Sewwa. Il-mara għamilt sentejn dejjem niġu warajja. Dejjem niġu warajja. Ma rridx taf bik, Paul. Ta' fejwa, u ma kienet tajli għad nazar. Imma darba kien mill-festa ta' Santa Katarina, kon bil-Lambretta, kellimt maħħa kienet jgħomma, jimiexa u jimiex ma' Lambretta, ħaqta Lambretta n-suq maħħa, u minn dak kien ranġajna. Malla kien il-motor. Ta' 16 sena, sa' 18 djem nittantaw, ta' 18 ranġajt l-ewwel darba. Il-laħwa, proset. U mbagħad kemm domtu miż-żewġin? Għamilt basnin għalus, u mbagħad iżżewġ fis-74. Ekku, eżatt. Tisma' tajjeb ukoll li nselmu l-memorja tagħha. U mhux taf xejn dak u sajt għal-marajjina, għax kont nidħolaw, saħatni u ħin kollu ntalla l-ilma biex nagħlaq għal-mara. Kont intalla l-ilma u mbagħad biex toqgħod nagħlaq għal-mara. Sewa biex. Qabel ma ranġajna ġifieri, għax aħna mdejjem konna ħbieb u maħuta u missiera. Mela allura kont iġib l-iskuża biex tmur ittella l-ilma. Ħalli ssib l-okkażjoni taħt naraw nkellimha. Mbagħad wara sentejn ranġajna. Eżatt. U nselmu l-memorja tagħha fakkarni x'kien jisimha. Emma mietet ta' 61 sena. Ġeda bil-kanseru. U bil-limitati, Kamila Mejti, il-laqsik volontier. Mal-Hospice Puttini Commercials Falkal Foundation bjon. Proset, tamel ħafna ġit. U tuni ħafna affarijiet li l-qassamum. Huwejjeċ affarijiet tajbin, ħalli kelli kenu tkelli 300 jura. Tajta l-wahda zet maqtates, ġifiri, dejjem għaddi. U mela, xaġa sabiħa u koll. Għaxin pretendi bħal-majnu l-mara, l-lum il-ġurnata nejnijinu. Isma, x'kienet tajlek allura l-mara meta tarak terfa' affarijiet qal, ma kienx tinkwieta jew. Xejn speċjali, il-mara xejn speċjali u kienet tgħidli qgħod attent, ġifiri għal-bidu kienet gerger, u mbagħad kienet tiġrijiet, ukoll. Tiġrijiet. Biex tissapportijak. Tissapportijak, t-tifel tiegħi dejjem sibu, per eżempju, qed niġbed, para jiġbed law, ejlaw, u għaddit, u kien jgħini ħafna, per eżempju, għal-bidu li kont niġbed hekk. Kien jgħidli fa' mhix hekk, il-wajer dritt, għax meta tagħmel il-wajer dritt inti qed tiġbed, meta tagħmel il-wajer hekk inti qed tarfa'. Allora titlef mill-ġibla, tifel dejjem għinija, tifel sportif ħafna, għadu sal-lum jimxi hekk. Importanti wkoll li jkollok is-sapport tal-familja. Ejwa li għandi s-sapport tal-familja. Tifel ħobni ħafna u parriti u li dejjem meta naqta' qalbi għal xi ħaġa li ħassab ħanfehmek, m'għandekx problema. Il-moħħ kollox u għandu dejjem jgħidili, il-moħħ aqwa minn hawn. Il-moħħ f'saħħtu iktar mill-muskoli. Għax ħaddem moħħok ma tbatix. Isma' nfakru għam il-telespettaturi li tali għandek 75 sena. 75 sena. Għandek għaddej, Paul. 75 għandi. Pero bħalissa m'għandix 75 ta'? Ufti. Bħalissa 44 għandi. Għalissa ħajkollu 75 kif inħares l-mela. Għax narattik miex. Le, għadek tider taj. Ma gergix. Jina naħdem fil-ġebel, kont fil-xemx, akkont li għamilt ġifiri u fil-ġebel mandi xitik miex tal-ħagġa l-aktar li għandi. Għaw minn għandu għal-ben sena un kummiex aktar minn. Mux hekk ma. Għajin dejjem kont għamil t-shirt hekk, roqda, għaw hekk. Dejjem motti, għaw, nuċċali u beritta ġifiri uċċi. Kontu ħossib il-wicċ. Eżat. Isma, Paul, għajli daqxajn dwar il-rekord li għandek, għax inti għandek rekord għaw Malta. Għaw Malta għamilna rekord ma xarabank. Ġbit karozza bxari. Sewa. Ġbit ta' xi 25 feet xi ħaġa. U issa minna rekord hawnhekk il-kordi. F'36 seconds kissret kantun fuq kissru li dejjem, kissru li kantun fuq rasi, kissru li kantun fuq l-istonku tiegħi u tlet daqqet ta' mazza. 36 seconds. Kajja ħammur ta' ġifieri. Kien hawn sieħ bidan ġori, kien hemm Toni, kien hemm ieħor li jkisser, ġifieri ġibu l-ġebla jnaħħuha ġibu l-oħra hekk 36 seconds. U issa sija oħra, x'ser nkunu din narawk tagħmel? Jiena ħan għamil biċċa xogħol, dejna s-għamilt id-deadlift l-istat. Eżatt. Issa għawek għajak. Li għotawnek għalissa, kem tajdinna x-xerta? Għaw ftit weight. Asnaf, kam jen weight ba' wieħed ieħor? Insomma, mdaq xejn weights.
Hemm xi 35 kilos. U dik għamilta jiena biex niġbed, biex nittrenja, nintrabat minn hawn u niġbed hekk bħal meta qed niġbed it-trakkijiet. Sewa. Għax it-trak mhux kemm jiżen, it-trak kemm fih ġibda. It-trak għandi miżjien. Niġbed, issa jekk immarka 35 kilos għadha ma nqalax, imbagħad kif jibda jimxi jiġi 30, jien irid nittrenja fuq 35 kilos hawn. Ħankun nafx qed niġbed. Mhux hekk importanti. Imma parti minn hekk ħantuk xi ħaġa smajt. Joseph ħajmel xi ħaġa, mhux hekk. Joseph. Eda ħabib tagħna, hawnhekk jgħinna, Messik. Messik hija hawnhekk Joseph ħajtina tlet ta' massa. Isma, nerġaw najdulhom importanti ma tagħmluwix id-dar, imma hawnhekk minħabba li għandna l-Mr. Cool. Importanti jiena għax kif għattilkom jien nagħmel 600 sit-ups issa llum il-ġurnata billi waġġajt qed nagħmel 300 jew hekk, imma hawnhekk bit-training taż-żaqt. Ma għalhekk importanti għalli dak li n-nies qegħdin jarawna ma jippruvawhom ġew l-affarijiet. Tkun professjonali u tkun titrenjat ħafna lilhom. Eżatt. Jiena mhux ħanipprova jien tajjeb kollox f'idejk, inti ħadd tagħmilha mhux jiena. Tajjeb, ħana ħankun qed niltaqgħu magħkom daqsija oħra, ħankun qed nippreparaw kollox biex imbagħad niġu lura naraw the old strongest man il-Malta jipprova jorina dak li wkoll wara kollox kiser ir-records bih. Però dan huwa aktar daqsi oħra lura linja fl-studios. Jurgen, għax neħħejt il-ġaketta jien, neħħejt il-ġaketta intu kol, ħanawdu nilabu għek, jistax namek, neħħi il-flok teħħi intu kol. Ajma, kem nukos naqbat maġurxin u għek naddu għal-ġurnata u. Imma ħan kompli n-intervista ma' Analiz. Mela wasanna l-punt fejnti l-ewel net tħajart ġweċ ħagġa. Mela, nitħajjar. Jow bżinek, jow budnek, minn dak l-aspet. Ma nasibx ninqala. Lella, għazin. Mela, wasanna l-punt fejnti bdejt, kanta minn training, ġas bdejt ħos li għandek il-kant waqt li, ġifiri, umba, ġifiri, din importanti nsemmuha, għax il-kant ma jiġix waħdu, yes, ikollok it